Il-kandidat nazzjonalista l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew David Casa mill-ġdid kiteb ittra lill-istituzzjoni Ewropea f'tentattiv ieħor li jkompli li jħammeġ isem pajjiżna. Dan ħareġ minn konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista l-Ħamis filgħodu kif il-Partit Nazzjonalista titlob ir-riżenja tal-Gvernatur tal-Bank Ċentrali, il-Professur Edward Scicluna, wara akkużi fil-konfront jew xprunati mill-Inkjesta Vitals tal-Maġistrat Gabriella Vella. Dan minkejja li l-liġi Maltija tgħid b'mod ċar li l-Gvernatur tal-Bank Ċentrali għandu biss jirriżenja jekk jinstab ħati ta' reat kriminali. Madankollu mhux tal-li hekk tal-li David Casa ftaħar li kiteb lill-President tal-Bank Ċentrali Ewropew Christine Lagarde dwar din il-materja. Naturalment ktibt lill-President tal-Bank Ċentrali Ewropew biex jimmonitorjaw is-sitwazzjoni. Jien lil Christine Lagarde għattila immonitorja is-sitwazzjoni f'pajjiżna. U tenna li flimkien mal-Partit Nazzjonalista se jibqa' jagħmel ħiltu kollha. Ħanagħmlu ħilitna kollha. Fil-fatt il-Gazzetta The Times ippubblikat littra li kiteb Casa lil Lagarde fil-konfront ta' Edward Scicluna. Fiha Casa saħansitra jordna lil Lagarde tuża l-influwenza tagħha brabta ma' dan il-każ. Madankollu fl-istess konferenza Casa sostna kif hu qed jaħdem biex tejjeb ir-reputazzjoni tal-Bank Ċentrali. Għandna dritt niddefendu wkoll iva r-reputazzjoni tal-Bank Ċentrali tagħna. Hawn ikompli joħroġ ċar kif fil-waqt li f'Malta l-Partit Nazzjonalista jgħid li qed jaħdem biex itejjeb ir-reputazzjoni tal-Bank Ċentrali, barra minn xtutna jgħid u jaġixxi mod ieħor. Din mhux l-ewwel darba li Casa bat ittra biex iħammeġ isem pajjiżna u jfixkel il-ħidma tal-Gvern. Lejlet iż-żjara tal-Ol Uffiċjali tal-Unjoni Ewropea f'pajjiżna fosthom il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen, Casa kien kiteb lill-istess President tal-Kummissjoni Ewropea bilan li jxekkel l-akbar pakkett finanzjarju li rnexxielu jikseb pajjiżna mill-Unjoni Ewropea. Dan minn barra numru ta' drabi differenti fejn l-istess Casa uża l-Parlament Ewropew biex jattakka lil Malta bla ebda ġustifikazzjoni permezz ta' dibattiti fil-konfront ta' pajjiżna.